Inselmi l-kom, għaldar boħra rġajn għal-tajna, għankunet namber riċet toħra, fej għankunet nuża l-apparat favoriti tijaj, Joseph u kol Ambition. Illum għanamel snack messikan, għanamel kwezedilla bil-guacamole frisk. Għanurikom kif. Għanibda d-riċetta billi inqatta il-kurrat. Sena tant għandi borma d-dejja sisħon. Illum di riċetta ikkomplikajtilkom mill-inqas. Fil-verità, tista' żżid ħafna iktar affarijiet fija riċetta. Però jien żgħidilkom bażika kemm nista' biex inħajjarkom iktar tużaw dal-snack iktar meta tkunu forsi maqbudin fi ftitħin. Mal-kurrat ħansit l-kapuljat tat-tiġiġ. U l-kemmun. Imur tajjeb ħafna li żidu xi qamħirrun. Tistgħu tafsuha wkoll fuq it-tew. Jien tkunu venturużi kif tixtiequ mbagħad. La darba t-tiġiġ xi qabad isir huwa l-ħin li nuża dit-tin opener favorita tiegħi. Ħantih ftit passata ta' tadam. Nqabbada b'dal mod u ndawwar. Ħanżid ftit passata tat-tadam. Nqalbuh sew. U issa nħalluh isir ftit mikxuf. Sa kemm issir li t-taħlita tiġiġ, ħanuża waħda minn dawl l-gadgets favoriti tiegħi. Hija għadi biex niftaħ l-avokado. Għal di riċetta għandi bżonn avokado mir-radba, ready to eat. Ħaniftaħ ix-xafra tagħha. Ħanaqsamha b'dal mod. Tajjeb ħandur id-dawra kollha. Niftaħha. L-għadma m'għandix għal fejn dilha bis-sikkina. Palma forsi taraw li jenna nis xefiet namlu, għankom dil-bicċa li taqlaħħa faċilment, mbagħad tissu taqbdu di u daħluwa faċli biex taqla l-avokado. Nirrid nagħmel issa inqatta kollox żgħir. Għandi l-avokado, t-tadam, iċ-ċili, il-basal u għandi ftit meraq tal-lajn. La darba għandi taħlitiet lesti, ħana qbaddi l-tortilla tal-korn. Ħana mela fuq it-taġen li hija ta' sħana. Ħana tfa taħlita tat-tiġiġ. Ħanżid il-ġobon ċeder jew red lesser għarawx tixtiequ, jew kellha jmur ukoll tajjeb xi ġobon messikan minn dak li kum. Naqxej pikkanti. Issa kull maritija li tisħom dal-mod minn naħaw minn oħra u naqilbuha sakemm naraw li ħadet kulur. La darba jieħdu dak il-kulur sabiħ. Mingħajr ma tajtom ebda żejt, għalhekk importanti tużaw taġnijiet tajbin. Issa kull ma jonqos huwa li naqtaħhom fin-nos u nservi flimkien ma' dak id-dib tal-guacamole. Tissu tagħmluha biċ-ċanga bil-majjal, għażlu intom bħal metilkom. Tissu żidula anke iktar ingredjenti. Tissu tafsuha fuq it-tew forsi jew żidula daqsxejn faqqih. Żewquha. Imma pruvawha.